Proset wauguri Federica, jiena feduċjuż illi set bellaħ lil kulħadd. Nemmen li koll li nakkwistaw 12 punt mill-Italia wara s-suċċess kbir li għamlet f'tixxuna kanzone. Nemmen u koll illi anki sħaba l-kantanti l-oħra. Se jiċċassaw bil-ġmil ta' vuċi li għandha. U nirrepeti daw kollha li se jmorru. Maqogħdux tiddejwu kif tispiċċa tkanta kemm il-ġimgħa kif ukoll is-sibt. Kulħadd bil-wieqfa idejh fl-arja u jċaċċbilha. Auguri Federica, auguri Elton Mushu, Elton Mushu, Elton Mushu, Elton Mushu, Jillian, auguri Malta fuq kollox, għax isem Malta hemm. Jien għandi fiduċja qawwija li niġu fost l-ewwel erba, dik hija l-opinjoni tiegħi. Illi ma tfisser xejn s'intendi per ma niddeq xejn nisprimi l-opinjoni tiegħi. Naf li ħafna minnkom jekk ma jiġrix hekk sejdu l-imposta għidtek. Meni xi profeta, jiena nesprimi l-opinjoni tiegħi. Io saċċju meni te. Grazie Enzo, grazie Hanfa.